Laqda tal-Malti tal-Università qed tagħmel ħafna ġid. Fl-aħħar reġgħet qamet bil-kbir. Qed tippreżenta l-Malti b'mod frisk, mod żagħżugħ. Ngħidu aħna torganizza serati letterarji ma mhux letterarji fis-sens klassiku, ġifri li jkollok in-nies bil-qiegħda f'kamra mudlama, imma pereżempju jiltaqgħu fejn il-baħar jew taħt il-kwikeb jaraw il-kwikeb u jaqraw il-poeżija. Inkella għandhom attivitajiet oħra bħal jaqbdu film popolari Malti u jruħ lill-udjenza diversa varjata, ġifieri magħmula minn studenti ma mhux biss, anke minn nies minn barra l-università, u mbagħad jiddiskutuh, eċetera. U dawn l-affarijiet huma kollha sbieħ, kollha jikkontribwixxu biex il-Malti jkompli jilħaq fejn għandu jilħaq pratikament. You are a ray of sunlight, and everything's gonna